Tliet persuni ġew arrestati f'żewġ operazzjonijiet separati kontra t-traffikar tad-droga. Il-Pulizija kkonfermat dan wara li tnejn filgħodu One News irrapporta kif żagħżugħ ġie arrestat fil-Fgura wara ġirja bil-karozzi. Fi stqarrija l-Pulizija qalet li l-ewwel operazzjoni saret il-Ħadd f'ħal Qormi. Il-Pulizija qalet li wara osservazzjoni fuq il-movimenti ta' ġuvni ta' 23 sena li jgħix il-Ħamrun għal xit-tlieta ta' wara nofsinhar, il-Pulizija ċirkondaw il-vettura li kien qiegħed isuq fi Vjal De La Cruz iż-żagħżugħ. F'dan il-mument is-sewwieq ipprova jaħrab u anke ħabat f'karozza tal-Pulizija iżda huwa ġie arrestat minnu fih. Intqal kif minn tfittxija li saret fil-karozza nstabu 230 pakkett allegatament li hija droga lesta traffikar. Imbagħad il-Pulizija qalet li tnejn filgħodu wara diversi jiem ta' osservazzjoni ftit wara s-7:nofs, il-Pulizija ppruvaw iwaqfu karozza f'Ħażabbar iżda s-sewwieq mal-induna bil-preżenza tal-Pulizija sa veloċità fid-direzzjoni tal-Fgura. Kif irrapporta One News malli waslu fi Vjal Kontra, il-Pulizija mblukkaw il-karozza iżda s-sewwieq ġuvni ta' 29 sena residenti b'Bormla ipprova jerġa' jaħrab bil-konsegwenza li ħabat f'karozza tal-Pulizija u f'żewġ vetturi oħra privati. Huwa ġie arrestat u sar tfittxija fil-karozza fejn stabu ammont konsiderevoli ta' flus kontanti. Fl-istess ħin, il-Pulizija tal-Iskwadra ta' Kontra droga flimkien mal-Pulizija tar-Rapid Intervention Unit iċċirkondaw residenza fi triq San Mikil Bormla fejn hemmhekk arrestaw raġel ta' 66 sena. F'din id-dar f'Bormla saret tfittxija fil-post bil-Pulizija televa ammont ieħor konsiderevoli ta' flus kontanti kif ukoll oġġetti oħra ta' valur fosthom arloġġi. It-tliet persuni qegħdin jinżammu arrestati fil-lock-up tad-depo u nfetħet inkjesta mmexxija mill-Maġistrat tal-Assa Dr. Joseph Mifsud. L-investigazzjonijiet mill-Pulizija tal-Iskwadra ta' Kontra droga bl-assistenza tad-Dipartiment tal-Investigazzjoni tar Reati Finanzjarji għadhom għaddejjin.